Maltemp kbir ħakem li l-Gżejjer Maltin u l-effetti tiegħu deru fatta toroq madwar il-pajjiż. Dan hekk kif ċiklun qiegħed idur madwar pajjiżna bir-riħ ilaħħaq il-forza 7. Għatta siġar tqaċtu u ċnuti ġarfu fil-waqt li kienu rrappurtati numru ta' inċidenti ta' traffiku. Fit-toroq spikkati l-preżenza tal-ħaddiema tal-Gvern, Pulizija u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li f'mumenti fejn ix-xita kienet nieżla biqlil u r-riħ kien qawwi ħafna xorta niżlu fit-toroq biex ineħħu l-periklu. Kawża tal-maltemp ingħalaq ukoll Ajruport Internazzjonali ta' Malta bit-titjiriet jittardjaw għal diversi sigħat. Fost oħrajn kien hemm titjiriet tal-Ermanta li ġew affettwati bħal dik lejn Katania u oħra lejn Heathrow. Daw kollha li għandhom xi titjira maħsuba bejn il-ġimgħa u s-sibt filgħodu ingħataw il-parir li jidħlu fis-sit elettroniku tal-ajruport u jżommu ruħhom aġġornati bl-aħħar dettalji dwar il-ħinijiet. Anke l-GoZo Channel issospenda s-servizzi tiegħu s-sibt filgħodu il-katamaran tal-Virtu Ferries ukoll mhux se jaħdem. Fil-fatt mijiet ta' persuni li kellhom ġita li sqalija ppjanata għal nhar is-sibt kienu marfa li ma setgħux imorru. Sqalija wkoll hija maħkuma minn maltemp qawwi tant li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sqalli ħareġ twissija dwar dan iċ-ċiklun li qed jolqot il-Mediterran. Skont rapporti fuq siti tat-temp dan huwa ċiklun li rari ħafna jolqot ir-reġjun tagħna.